F'pajjiżna għandna 200 kg droga fis-suq u l-gravità tal-każ tantija waħda serja li l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta ġie sospiż u Ministru offra r-riżenja tiegħu iżda. Il-Prim Ministru qed jiddefendi l-indifensibbli kontra l-interess tal-pajjiż. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech it-tnejn wara nofsinhar meta ressaq talba sabiex il-Kamra taġġorna biex tiġi diskussa s-serqa massiġġa tad-droga waqt li kienet taħt għajnejn il-Forzi Armati li ma talba ġiet rrifjutata bil-Gvern jibqa' jirreżisti l-interess tal-Istat u jħares biss dawk partiġani. Bernard Grech insista li dan huwa każ ta' importanza nazzjonali iżda Roberta Bela qed iħares biss lejn l-interessi tal-qalba. Dan hu każ ta' importanza nazzjonali fejn saħansitra anki l-istess Ministru Bajrin Kamilleri tant ammetta l-gravità tal-każ illi offra ir-riżenja tiegħu iżda l-Prim Ministru Roberta Bela kontra l-interess tal-pajjiż irrifjuta tali offerta ta' riżenja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li tali aġir min-naħa tal-Prim Ministru qed jammonta l-ammissjoni taħtija kollettiva li jpoġġi lil Bela nnifsu ugwalment politikament responsabbli. Issa għandna Prim Ministru illi mhux biss qiegħed jiddefendi dak li huwa indefensibbli, iżda li qiegħed jikkundanna lill-Gvern sħiħ tiegħu responsabbli għal din is-serqa. Madankollu ħadd mill-membri tal-Gvern jew mill-Kabinett ta' Roberta Bela ma huwa iħoss il-ħtieġa li jerfa' responsabilità politika kontra kull loġika tas-saltna ta' dritt u tmermir tal-governanza tajba. Fil-Parlament spika wkoll il-fatt li l-Ministru Bajrin Kamilleri mal-ħin tal-preżentazzjoni tat-talba tal-mozzjoni ma kienx preżenti. Intant il-Whip tal-Labor Naomi Kakija insistiet illi l-Gvern ma jridx illi ssir diskussjoni fil-Parlament flimkien mal-Oppożizzjoni iżda l-Prim Ministru rrid jitkellem waħdu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li jekk verament m'għandhom xejn x'jaħbu kellha ssir diskussjoni f'każ daqstant gravi. Jekk huwa veru illi n-naħa l-oħra qed tifhem il-gravità dan it-tieni sitwazzjoni, jien ma narax għalfejn m'għandix issir diskussjoni fil-Parlament. Ma narax għalfejn il-Prim Ministru irid jalqilna ħalqna biex flok diskussjoni jitkellem u waħdu. Jien ma nistax nifhem kif il-Ministru responsabbli mhuwiex qiegħed fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Francesco Catania, għal Net News.